Gloria lilek mulej. Halleluja, halleluja. Nilqawkom eżisaħwa Maltina Wawċin. Il-lejla inħeġġitkom daw kollha li intom qed issegwu dan il-messaġġ il-lejla. Issimaw sew u wiftħu widnejkom għaliex għandi ħafna xi ngħidilkom fuq il-messaġġ tal-lejla. Lejla u għada huma żewġ services differenti u importanti sewa l-Knisja lokali għal River of Love u għada wkoll li ħajsimgħu. Għada fil-ħodu ħajkonna magħna il-Pastore Davide Galassi u l-mara tiegħu Pastora Simona u grupp mill-leadership u membri tal-Knisja tiegħu ġewwa Modena li wkoll huma ministeru li huma parti minn dan il-ministeru internazzjonali lil Mulej Birknabiħ Nations for Christ. Halleluja. U għalhekk inħeġġitkom dawk kollha qed issegwu biex għada fil-ħodu tkunu magħna għal messaġġ li Pastore Davide Galassi ħajkun qed jaqsam magħna. Ejn ngħidu telba u ħanħalli l-Ispirtu Santu jmexxina fuq dak li għandi x'naqsam magħkom il-lejla li ilu l-Mulej isajjar fija għal daw l-aħħar ftit jiem. Mr. Qaddis, itolbu miegħi, Mr. Qaddis, kellimni l-lejla bl-Ispirtu Santu u bil-kelma tiegħek. Għatini widnejn biex nisma'. Għatini qalb biex nirċievi il-kelma qaddisa tiegħek u biex qatt iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar. Jien lesni l-kelma tiegħek u grazzi Ġesu li ħadd kompli tippożizzjonani fil-destin profetiku ta' ħajti f'isem Ġesu Kristu. Amen. Nixtieq ngħid il-lejla kull sena, mhux kull sena biss, mhux kull bidu ta' sena biss, però Alla jaħdem bi-staġuni. Aħna nafu, il-Bibja tgħidilna fil-ktieb ta' Atti wieħed, jekk ma nsejħ vers 5, iva. Ġesu jgħid lid-disċipli tiegħu li l-istaġuni, iż-żminijiet u l-istaġuni huma f'idejn il-Mulej. Alla jaħdem bl-istaġuni. Meta l-Mulej sejjaħli biex niġi Malta, il-Mulej qal li ħanibatek Malta għal staġun. Għall-ewwel ħsibt kien ħajkun 3 xhur u ilu 21 sena. Għal-raġuni fin-natural għalija kien hemm 4 staġuni. Xitwa, sajf, ħarifa u rebbija allura mela jekk qalli ħalst nkun staġun divided by 4 u għanna, allura mela bejwa dwar 3 xhur. So, jista' jkun li vera kienu 3 xhur u bqajt nwaħħalaw. Gloria għal Ġesu. Halleluja, jkun jiffaħħar ismek Mulej. Imma anyway. U niftakkar nista' ngħidilkom li sena wara sena il-Mulej jitkellem minn fom il-qaddejja tiegħu, xi wħud apostli, xi wħud profeti, xi wħud pastors, xi wħud m'għandhom l-ebda minn daw il-ministeru għaliex l-Ispirtu Santu għadu jitkellem sal-lum. Amen? Imma naf li l-kelma tas-sena l-oħra li jessaċ għadha ma spiċċax u ma jfissirx għax il-mument kif naqbżu minn Diċembru għal Jannar tas-sena d-dieħla tfisser tkun skadiet għax dak li l-Mulej tkellem jibqa' veru għal dejjem, imma kull staġun Alla jħajlajtja naf li hija kelma pastardjata buċerjata, imma jħajlajtja. Jenfasizza, thank you. Hawnhekk għandna l-Pawlopedia u issa liħor xi nsemmulu. Dak. Halleluja. Issa sew, issa minflok wieħed għandna 2. Alla magħna. Amen, amen. Double portion. Amen. Double for my trouble. Halleluja. Ok. Imma s-sena l-oħra fil-bidu tas-sena, u meta jgħid fil-bidu tas-sena, infatti kienet bħal mad żmini tal-lum. Ftit l-aħħar, ftit qabel ma spiċċat is-sena kalendarja ta' qabel u issa s-sena l-ġdida. Il-Mulej kien tani kelma li tinstema' hekk. In this coming year,
many hearts will be tested. F'din is-sena li ġejja ħafna lub jiġu marbula. Illum li aħna wasalna fl-aħħar ta' din is-sena nista' ngħidlek li twettqet ħafna. ħafna, ħafna, ħafna. Twettqet. Ftit xhur qabel dak, il-mulek intani wkoll kelma oħra u naħseb xud minnkom ma tiftakruha. Kienet għal staġun li aħna konna deħlin fih fejn il-mulek kien qalli u kien qalilna bħala knisja li la titħarkux għaliex ħataraw bosta li anka forsi fajnejkom ikunu ilhom jimxu mal-mulej, anka fosta fajnejna jidru maturi, anka f'pożizzjonijiet ta' tmexxija fejn tarawhom jaqgħu. U ma nistax ngħidilkom li dik il-kelma ma twettqitx ukoll. Kulħadd jista' jaqa', kulħadd jista' jiżbalja, kulħadd jista' jiżvija, il-bib tal-missier ta' dar il-missier dejjem miftuħ, sta' għal-bniedem individwali kemm qalbu tibqa' jew qalba tibqa' umli biex meta jisma' l-kelma tal-mulej minflok joffendi ruħu jew ruħha jgħid grazzi mulej ta' ċans ieħor, grazzi tal-ħinna tiegħek, grazzi tal-grazzja tiegħek. Għaliex kull bniedem talla fil-Bibja ibda minn Adam. Ma kienx hemm bniedem talla aktar minnu. Dak twiled bla dnub, Think about it. Wow. Aħseb. Kull bniedem talla fil-Bibja, inkluż Adam, li twiled minn dnub. Apparti Sidna Ġesu Kristu, kollha żvijaw. Kollha żbaljaw. Sew minn leadership fil-beraħ, sew nies li huma fil-Knisja bħal ma nafu fl-Atti tal-Apostli Ananija u Safira. Sfortunatament, hemm minnhom li kellhom il-qalb li nidmu, tindem tfisser tirranġa l-affarijiet biex nerġa' tpoġġilek innifsek fuq il-linja fejn inti suppost tkun mal-mulej. U minnhom spiċċaw diżastru. L-għażla fidejk. F'din is-sena kien hemm ukoll preparazzjoni, nemmen u qed ngħidha di verament inħossni fl-ispirtu tiegħi biex ngħidha. Nemmen l-2025 kienet sena ta' preparazzjoni ħafna. Kienet sena ta' preparazzjoni. Meta inti siġra trid tissaħħaha u tgħinha tagħmel iktar frott, tiżbora. Mill-lat natural tibda tgħidilha ja ħasra kif qed tirravina dik is-siġra, kemm ġibta kera. Imma fajnejn il-bidwi, il-Ġesu Kristu għall il-missiru mal-bidwi, il-iskop tiegħu huwa li once li tiġi miżbura dik il-misiġra ħatamel frott iktar u iktar aħjar. Ġesu għalilna jiena nibatkom biex tagħmlu frott u frott li jibqa'. Però jiena ngħidilkom waħda mill-affarijiet f'din is-sena f'din is-sena li deħlin fiha, wieħed mill-iktar elementi li ħajkunu verament importantissima fil-ħajja tiegħek. Nisimgħuni. Trid tkun iktar u qed ngħidha din issa taħt l-ispirazzjoni tal-Ispiritu Santu. Selettiv. You have to become more selective. Trid tkun selettiv ħafna iktar minn qatt qabel. Id-distrazzjonijiet ta' madwarna jiżdiedu, kontinwu. Jiena wkoll fil-lat natural din il-ġimgħa kont qed nirrifletti kif nixtieq nagħmel ċertu deċiżjonijiet oħra
li daw id-deċiżjonijiet jridu jwasslu lili personali biex inkun iktar produttiv fis-saltna tal-Alla. U għal dak li Alla sejjaħ li għalih. U għalina l-kol kemm aħna kull minnu vera ġenwinament trid iwettaq il-destin profetiku tal-Alla fuq ħajtek, trid issir iktar selettiv. Ma tistax tmur tintaqa' ma' kull persuna jgħidlek hemm nħodu kafe. Ma tistax toqgħod tisma' kull messaġġ li hemm fuq YouTube. Ma tistax toqgħod tagħmel like kull messaġġ li tara fuq Facebook. Infatti, il-Facebook ħajibda jara inqas minni u inqas ħin u għadni ma għamiltix imma naħseb biex nagħmilha minħabba li irrid nibda dal-istaġun ġdid anka fuq Facebook u social media irrid ikun inqas. Għaliex jekk intom tinnotaw jieħdulkom ħafna ħin. Jieħdulkom ħafna ħin. You have to be, f'din is-sena ġdida ħanida bl-Ingliż. You have to be more divine purpose driven. Din is-sena ġdida trid tkun iktar imqanqal u mmexxi bl-iskop bil-għan skop għan divin li Alla għandu għal ħajtek. Ovvjament, l-għan li Alla għandu għal ħajtek dejjem number one di tinsawa qatt. ħajġib glorja l-Alla. Number two, daqs li kiku importanti daqs għu number one. Dejjem jibni l-knisja u jibni s-saltna. U number three, it's never about you. Never. Ġifiri għat attent biex ma tamel xejn għax jien. Okay? It's important. Dan huwa klim profetiku li ħareġ mill-Ispirtu tiegħi issa u warbluh sew. Il-Knisja kollha ta' Malta, l-uliet kollha ta' River of Love, sew fid-dar u barra mid-dar, u daw kollha li għandhom widnejn qalb waħda biex jisimgħu x'Ispirtu tal-Alla tiegħi. Okay? Ġifieri, be careful. Be selective. And so you will be more productive. Amen? Alleluja. Jekk aħna vera qed inqarbu, u nemmen qed inqarbu, dejjem qed inqarbu, lej żmien tal-aħħar inti u jiena rridu nkunu misjuba fil-pożizzjoni fejn lili u lilek Alla sejjaħlek. Fi Kristu, fil-pożizzjoni fi Kristu. Fil-pożizzjoni fix-xirka fejn Alla poġġik b'mod divin u fil-pożizzjoni li Alla bl-Ingliż he commissioned you. Ftakru li inti meta tasal dak il-jum u titidher quddiem Alla sidek m'intix ħadd irrispondi għalija, ħadd irrispondi għalik. M'intix ħadd irrispondi għal tzijjuk jew għad-djakni jew għall-kuġin jew għall-għaxer, ħadd irrispondi għalik. Fuq rigward ta' salvazzjoni, irringrazzja lil Alla bla waqfin Kristu jirrispondi għalik. Fuq rigward ta' inti x'għamilt produttiv għas-saltna jew ħlejt ħinek u ħlejt u armejt id-doni li Alla, dak inti tirrispondi għalih. Amen? Halleluja. Il-lejla ħankellimkom blajna tal-Alla kif diġà bdejt inkellimkom issa mill-kelma ma ħanaraw eżempji mill-kelma affarijiet li lilek ħajjejnuk biex inti twettaq il-destin profetiku Alla fuq ħajtek. Speċjalment f'dal istaġun li aħna deħlin. U ħansemmi xi punti iktbuhom jekk inti qed tikdeb ikteb sew, ikteb. Jekk inti qed tikdeb iqaf ikdeb. Meta inti qed tikteb kompli kteb. All right. Number one, abbażi bl-aktar moċċar skritturali, sew Ġeremija 1 vers 5, Galatin 1 vers 15, kull wieħed minnkom li tisimgħu, kull wieħed minnkom li intom parti minn din il-familja, kulħadd jgħid familja. Aħna mhux klabb, familja. Tagħmel xejn fil-Knisja dak li inti ma tagħmilx mal-familja. Għax il-familja, il-Knisja hija familja. Amen, inti ma tmur qatt kontra l-familja tiegħek.
Jista' jkun hemm ħutek xi kultant ma taqbilx magħhom. Xi kultant ikun hemm missierek jew omok ma taqbilx magħhom. Imma inti qatt ma ddur kontra tagħhom. Amen? L-Ispirtu tal-Alla qed jitkellem magħhom. Okay? Alla poġġa membri differenti, doni differenti, ministeri differenti, sejħiet differenti, amministrazzjoni differenti, u bl-aktar moċċar permess tal-Ispirtu Santu Pawlu jitkellem fl-ewwel Korintin kapitlu 12, speċjalment b'mod vers 6 sa 10 tgħidlek li kull wieħed minna kull wieħed, letteralment, 4 darbiet iżejda, jew fejn jgħid kull wieħed minnkom, kull wieħed minnkom, kull wieħed minnkom. Alla ta' doni, alla ta' sejħiet, u alla ta' ministeri. Inti u jiena importanti li aħna noperaw fil-ġisem ta' Kristu fejn Alla li lek poġġiek fil-ġisem ta' Kristu biex inti twettaq il-pjan, il-destin profetiku tal-la fuq ħajtek. Amen, aħwa. Alleluja. U ħanaj dan il-klim ukoll. Jekk inti widnejk tuġak, ma taqtaħħiġ barra u tpoġġiha taħt idejk. Jekk l-imsaren igergru, inti ma tiftaħ saqqek, taqla l-imsaren sewa u torbotom ma saqqek. Jekk bnieħrek jibda jnixxi, sewa ma taqtawx barra, sewa u tpoġġiħ fuq rasik. Sewa meta membru mhux qed iħossu tajjeb, mhux qed jopera tajjeb, il-membri jridu jgħinuha biex tfiq. Waqt li il-membri ta' viċin joqgħdu attenti ma jimrurdux b'dik l-istess marda li dak il-membru qed jgħaddi minnha. Sewwa? Halleluja. Mela kollha kemm aħna l-ewwel passaġġ kien Ġeremija 1 vers 5 u Galatin 1 vers 15 fejn sew Pawlu l-Apostlu u sew il-profeta Ġeremija jgħidilna li aħna ġejna mażula minn ġu fommok. Anke jekk twilit ġo kubatur, Alla għażlek ukoll. Alleluja. Mażul minn ġu fommok u tiġġa minn qabel ma inti bdew jaħsbulek għal-ħwejjeġ u għan-nepis u għall-ikel, sewa tiġġa Alla kellu pjan divin profetiku għal-ħajtek. Inti stalik li tiskopriħ u twettqu. Once li inti tibda tiskopriħ, ma tiskoprix biss il-pjan divin tal-Alla, imma tiskopri wkoll l-dewwa tiegħek. ħanejdilkom frażi profetika. Lejla vera, it is a very prophetic message tonight. When Goliath appears, rejoice. He's going to take you to your throne. Meta inti tiffaċċja l-Golija tiegħek, Alla tom opportunità lill-Iżrael u għed biss rikonoxxa il-pjan profetiku divin li Alla kellu fuq ħajtu. Kif ra l-Golija, xi konsidra? Ħajkollu ħajja bla taxxa, ħajkollu waħda mill-isbaħ nisa fil-pajjiż, ħajjex kuntent fis-saltna u ħajsir re. Jiġifieri, dak ifisser, jiġifieri meta l-għadu, meta inti tiskopri jew wasalt biex tiskopri l-pjan profetiku divin ta' ħajtek, jew tidħol fih, l-għadu kol ħajqajem il-Golija. Imma Alla jippermettija biex permess ta' Golija inti tasal fuq it-tron tiegħu. Do you understand? Inti ma tistax tbiddel xiġri fik u f'kull ħaġa li inti tgħaddi minna din ħobb ngħidha u inni ngħidha u qed ngħidha kull imkien fejn sifer. Li inti tkun qed tiġi marbula, qalbek tiġi marbula. Qalbek tkun qed tiġi marbula. U inti tidgħaddi mit-test. Xi wħud minnhom da bħal meta jiena kont l-iskola. Meta jiena kont l-iskola, jew anke l-Bible College, konna nagħmlu test, kull 3 xhur konna nagħmlu x'ma ta' testijiet.
mhux kollha kienu jgħaddu. Mhux kollha kienu jgħaddu. Meta kont fl-iskola sekondarja u primarja, kien hemm minnhom fil-primarja speċjalment kienu jkunu jgħodu repeaters. Ħanejlek aħwa, ma Alla m'hemmx promozzjoni jekk ma tgħaddix mit-test. Titgħaddi mit-test. U once li inti hemm sejħa divina fuq ħajtek, ħatgħaddi minn ħafna testijiet. Għaliex immaġina li kieku David kien ġie offrut it-tron meta qabel ma kien għadu lest. Immaġina Giuseppi kien ġie offrut li jkun it-tieni fil-kariga fuq l-Eġittu fl-ikbar pajjiż u fl-iktar pajjiż sinjur. Kieku qabel m'għaddix it-test 14-il sena l-ħabs minn ċajt. Jew irriġettat minn ħutu, abbandonat, mibjuħ, betrayed, tradut, mixli b'mod fals għal xi ħaġa li ma għamilx, imma la semaw li qala hekk li xi ħadd sema li qalu għamel hekk ma la hekk għax qalu. U ħalla lil mulej jiġġieled għalih. Anke 14 jum tibda tgħid mulej int ħadd tagħmel xi ħaġa ħseb 14 sena. Qed tifhmu? Ġifieri aħna naħdu pjaċir nisimgħu dawn l-istejjer imma ninsew it-testijiet li l-bniedem talla, l-mara talla, dak li jridu jgħaddu minnu. Jgħadduhom. Amen? U dak ma jeżentax lili u lilek, kull wieħed minna rridu jgħaddu minnu. Iktbu dawn il-punti li ħanejdilkom. Number 1, xi ħaġa li għal kulħadd tot kollha kemm minnkom intom mażulin. Bosta huma msejħin, ftit huma mażulin. Intom bosta minn dawk li intom mażulin, smajtu l-messaġġ, smajtu s-sejħa tal-Alla li lek għażlek u inti grazzi mulek kellek mel biżżejjed biex jgħidu iva. Amen? Mażulin, imsejjaħ minn Alla, once li għażlek jew sejjaħlek tak sejħa fuq ħajtek, hemm sejħa fuq ħajtek. Hemm sejħa fuq ħajtek. Number 3, punt 3. Alla jibda, number 1 u 2, chosen and called. You're called and chosen, one or the other. Or both of them, insomma, tnejluma. L-ewwel sejjaħlek, ma jsejjaħlek għax inti mażul. U mażul għax sejjaħlek. Punt 3. Once li inti tibda tikber u tibda timmatura, Alla jibda jaħdem f'ħajtek biex lilek eventwalment mhux biss iwaslek għal post aħħari fejn inti tittasal u fejn Alla għandu l-iskop tal-Alla biex iwaslek, imma biex inti wkoll issir xi ħaġa, not just what you get, but what you become. Alla iktar jinteressax x'issir int, x'isir minnek milli x'takkwista. Infatti l-akbar akkwist huwa x'issir. L-akbar akkwist mhux għax takkwista l-flus jew titlu, l-akbar akkwist huwa li inti qed tiġi kontinwament ittrasformat fi ġbija ta' Kristu. Anka Kristu jibana l-ħaj bla dnub, bla teba, bla xejn ħażen kelli jgħaddu minn daw it-testijiet kollha. Amen? Number 4, point number 4. Intu jien żgur sakemm għadek tikun nifs fuq din il-ħajja, ħad tiġi ttestjat, ħad tiġi marbul. Ħad tiġi marbul. 100%. Għalkemm din is-sena kienet sena li l-mulejk qal u bl-aktar mod ċar seħħet, ħafna qlub ħajġu marbula, però ħad tibqa' tiġi marbul. Ħad tibqa' tiġi marbul. Da bħal meta inti jekk inti tikber fil-promozzjoni taf li iktar ma titavvanza, iktar tittaddi minn testijiet. Simple as that. Sawa, xaħat meta jgħid jistudja l-mediċina, l-ewwel tibda biex iġib id-diploma, mbagħad iġib il-postgraduate jew whatever, mbagħad iġib il-bachelors, mbagħad iġib il-masters, mbagħad iġib id-dottorat. Fuq id-dottorat ukoll hemm iktar. Jiddependi inti fejn trid tasal Alla huwa bla limiti, il-limiti inti tagħmelhom. Tifhem? Jiġifieri ma' kull staġun da bħal meta inti għandek aħna naraw pereżempju ministeri kbar barra Malta, nirringrazzja Alla berek dan il-ministeru, imma naraw ministeru kbar immens, imma tara li t-testijiet li għaddu minnhom.
in-nistalla. Infatti bosta minn nistalla li jiena nammira li huma kbar madwar id-dinja, jekk inti tfittex fuq l-internet fuqhom, tex kemm huma majra, insulentati, akkużati, minn kollox, mixlija minn kollox. Imma aħna naraw wow, xi knisja kbira għandhom, wow, il-ministeru tagħhom kemm kbir. Żgur, kulħadd iħobba dik. Kulħadd iħobb ħares li dik. Imma mura ara nqafu l-gazzetti, mura ara fittex pereżempju u tara dak il-povru raġel jew il-povru koppja, dak il-povru familja, min xiex kellhom jgħaddu. U ma jaqafx jgħaddu. Tifmu? Ġifieri jiena u inti żgur ħanaddu minn dak kollu. Grazzi mulejn. Bħal Ġesu. Ara dak kollu li jiena Ġesu għadda ħad għaddejint. L-unika ħaġa li jiena u inti mhux ħanduqu nirringaw sal-Alla huwa l-infern. U l-korla talla, dak ħadu għalina. Ġesu. Mela, dak kien punt 5. Punt 6. Ipprepara ruħek għax jiġu xorta dejjem. Ilhom jiġu, jibqgħu jiġu, jiġew u ħajbqgħu jiġu. Attakki kontra ħajtek. Attakki kontra jekk inti tara liema ta' ara liema bniedem trid. Tista' tħares lejn Mosè, ħares lejn Noa, ħares lejn David, ħares lejn Giuseppe, ħares lejn Milmi. Pawlu l-Apostlu. ħafna jekkwataw il-kapitlu ta' xewka ta' Pawlu. Morru qraw il-kapitlu ta' qabel. Tieni Korintin kapitlu 12. Min kull imkien povru dar-raġel kien attakkat. U llum aħna nikkwataw minn aħna fi Kristu. Minħabba r-revelazzjoni li Alla tal il-Pawlu li ħadd iktar. Dik ir-revelazzjoni laqqas kellu l-ebda mill-apostlu oħra ma kellhom dan. Ta' minn aħna fi Kristu. Dik ir-revelazzjoni lil Pawlu ta'. U xejn Pawlu fit-tieni Korintin, jien irċevejt ir-rivelazzjoni ħafna iktar naħattiku. Kapitlu 12. Attakki ħajbqgħu jiġu. L-ar biex inti tippreparuhek huma minn dawk viċin tiegħek. U xi wħud u xi drabi ħajkunu minn dawk l-iktar tafda. Aħna ninsew li l-Kristjaneżmu huwa salib. Ħafna Kristjani jinsew li l-Kristjaneżmu timxi wara Kristu huwa ġġor salib tal-mewt. L-attakki ħajġu. Allura, number 1, ħobb il-kulħadd għafda mill-inqas nies possibbli f'ħajtek. Ma nistax ngħidlek ma tista' tafda lil ħadd. Jiena pereżempju nafda lil Marti li meta mmur nikol filgħaxija mhux ħadammel il-valen. Ara qed nafda lil mara sa ċertu punt. Sewwa. Meta intom tirkbu xi taxi jew xi tal-linja tafdaw id-driver. Sewwa jekk intom tirkbu ajruplan tafdaw il-pilota. Jekk inti tmur restorant tafda x-xef. Allura qed ngħidlek dal-kliem għaliex il-Bibja tgħidlek qogħdu attenti li tafdaw il-bniedem. Fis-sens ta' li l-bniedem li tpoġġi l-ebda bniedem fuq pedestal. Tittafdaħ sa ċertu punt. Bħalma intu tiddu tafdaw lili sa ċertu punt, imma bħalma jiena nafda lilkom ukoll sa ċertu punt. Sewwa, dawk kollha li intom jew diakni, jew elders, jew responsabbli, intom qed tiġu fdati. Iktar ma bniedem huwa fdat u jkun jinsab fidil f'dak li ġie fdat, iktar ħajjiġi fdat. Sewwa, imma jekk jiena tajtek jien naf tajtek tazza żgħira u inti għamilt li dawwarti li valenu, minix ħana f'dak tazza kbar. Inti fehm, ġifieri jiddependi minnek kemm inti tiġi fdat. Alla jrid jafdak b'kollox. Kollox dak kollu li jagħmel Ġesu Kristu għalina fuq seleb għamlu għalik għalija. Imma jiddependi mill-bniedem kemm għandu ġuħ, kemm għandu willingness jikkoopera mal-mulej. U ħanejdlek, tikkoopera mal-mulej ma jfissirx li inti ħajdik dejjem kollox ħellu u sweet.
ħajkollok tixrob l-imrar ukoll bħal ma xorbu Kristu. Mingħajr ma qalbek qatt tintela b'imrar. Tweġġa' iva, weġġa' Ġesu 100%. Ma ma tħallix qalbek timtela b'imrar. U ma tagħmilx vendikazzjonijiet, u ma tieħux il-liġi bidejk. Ma tipprovax tagħmel vendikazzjoni. Ma tmurx tivvendika lil ħuk u l-oħtok u tċempel in-nies kontra tiegħu jew kontra tagħha. U anke nies li m'għandhomx jaqsmu mas-sitwazzjoni. Dak jgħidulu qalb imħassra with a smile and a lot of charisma, but operating in witchcraft. Dil-ġimgħa kelli ħolma ta' persuna li hija popolari, mhux ħanejdilkom ma saqsunix. Li din il-persuna d-don tagħha Alla użaħ dan id-don Alla użaħ għal ħafna biex ibirek bosta. F'din il-ħolma, out of the blues, f'din il-ħolma rajt li permess ta' dan id-don, din il-persuna kienet poġġi witchcraft. Kienet tużaħ għal witchcraft. Miex ħanet ċassa. Ġas biex intom tkunu tafu, ħanilkom għalix, ħantikom kelma ċavetta 2026 and on beyond. Kulħadd jgħid talba u jgħid kelma, jgħidlu mulej, f'dan l-istaġun ġdid kabbar fija id-discerniment ħafna iktar minn qatt qabel. Mhux kull min jitħaqlek huwa dak li taħseb li hu. Mhux kull min ħanejdilkom aħwa. Fl-istorja fil-Bibja dal-ġimgħa ix-xerjajt post. U għet wow, isimgħu sew u mulejjin il-laħwa il-luliet talla biex jiddixxernu. Hemm storja li fit-2026 ħanitkellmu fuqha u niftħu fuqha. Hemm storja ta' kif David fid-dar tiegħu spiċċat kien hemm il-problemi fid-dar ma nafx lemma dar m'hemmx problemi, imma fid-dar tiegħu kien hemm problemi wkoll. Ma wieħed minn uliedu dar kontra tiegħu u dak li David pereżempju ma għamilx jew kellha fejn ġab id-disciplina u ma għamilx forsi ma għamilx hu, wieħed minn uliedu beda jagħmlu hu with karizma. Ħantikom kelma tal-biża' Alla fuqkom. Evitaw li qatt issiru Absalom. Kull min kien bħal Absalom kollha spiċċaw ħażin quddiem Alla. Kollha. Hemm sensiela fil-Bibja marru. Absalom. Imma qed ngħidilkom dawk li ma ġenu huma affarijiet li Alla qed jindika fl-ispirtu. Waħda mill-iktar kliem li ħadd ispikka f'dan l-istaġun li ġej erġgħu għajduha miegħi hija discerniment. Discerniment ta' nies, discerniment ta' sitwazzjonijiet. X'qed tgħidli mulej f'din is-sitwazzjoni, x'qed tridi nitgħallem minn din is-sitwazzjoni mulej. Fejn qalbi f'din, x'kelli nagħmel u kif għandi nagħmel, kif għandi nikkandilja. Amen. 6.6 Tiċċassax meta jaqilgħu l-ajjat fuqek, jikdbu fuqek u jakkużawk fals. 7. F'dan kollu Alla jkun qed jaħdem biex jippożizzjonak. Amen? Halleluja. Il-kull wieħed minna Alla tagħna dak li jgħidulhom bl-Ingliż abilities. Abilitajiet, ġifieri kapaċitajiet. Alla ta' kapaċitajiet. Hemm affarijiet li jiena kapaċi nagħmel u hemm affarijiet li jiena m'iniex kapaċi xejn nagħmel. Sewwa ta' kapaċitajiet. Il-kapaċitajiet tiegħek, pereżempju, jien għandi żewġ uliedi, ningrazzja Alla għalihom kuljum inħobbhom
iktar minn għajnejja, mid-dawl ta' għajnejja. Imma it-tnejn li huma differenti u għandhom kapaċitajiet differenti. Totali. Ringrazzja l-Alla li jħobbu lil xulxin, naħseb ħafna minnkom taraw li anka qudiem il-Knisja sħiħ jħobbu jħaggjaw il-xulxin jħobbu l-xulxin. Grazzi Ġesu għax dak li jaraw kontinwament. Ningrazzja l-Ġesu. Jaraw affarijiet oħrajn ukoll bħal kull familja oħra. Imma jaraw ħafna mħabba. Grazzi Ġesu. U il-kapaċità, semawa sewa ġdina ċavetta għalik. Il-kapaċitajiet li Alla poġġa f'ħajtek tiġà jindikaw li ma direzzjoni Alla jrid jieħdok. Tifhmu għadi? Il-kapaċità, ħantik eżempju. Mela, David, ħansemmu l-David, għax David tiġi f'moħħi bħalissa. David kien raj, pero kien mużiċist ukoll, kien salmist. Id-don tiegħu, il-kapaċità tiegħu tal-mużika, tal-arpa, ġabitu quddiem ir-re fil-palazz biex idoq lir-re. Jiġifieri Alla ta' kapaċitajiet lilek li jekk inti tużhom sewwa ħajppożizzjonawk u tiġat jindikawlek fejn inti ħatqarrab lejn l-iskop profetiku divin ta' ħajtek li Alla għandu għalik. Għattifmu? Alleluja. Number 2, u din importantissima. Ismaw nisew, listen carefully. Your passion reveals your mission. Il-passjoni tijak dak li inti passjoni għalih. Jekk, per esempio, għandek passjoni tkanta. Sowa, qed tirrevelalek, qed tindikalek tiġà minn issa l-passjoni tiegħek fejn wis probabbli Alla jrid jużak. Sewwa, issa jekk inti biss tkanta, ħajkollok naqa' problema jekk kanta biss. Mhux għal min huwa tiġà mlaħħaq fil-kant, qed nitkellem għal dawk li intom għandkom tilajn. Sewwa, x'hawn min illum il-ġurnata jagħmel karriera bil-kant biss, grazzi Ġesu. Imma pereżempju jiena meta kont għadni ballarin u għadni qed nitrenja, kont ballarin, fl-istess ħin kont waiter. Kont immur xogħol nagħmel waiter. Kont ta' minn żmien naħdem mal-posta. Sewwa, waqt li sakemm inti takkwista dak li Alla jagħti wasek għalih, jista' jkun irid tkollok ħafna affarijiet oħrajn, abilitajiet, kapaċitajiet biex inti tgħin f'dak li Alla sejjaħlek biex tagħmel. Il-passjoni tiegħek dak li huwa passionate għalik. Pereżempju jiena naħseb għandha dil-passion għandha tkun f'kull Kristjan ġenwin. Waħda mill-affarijiet li jiena passjonant ħafna fuqha hija il-verità. Il-verità. Jiena il-verità tal-kelma tal-Alla fuq kollox, number 1. U għall-ebda raġuni ma nbiddel il-verità. Għandek kull dritt ma temminix, għandek dritt ma taqbilx dritt. Dak huwa naqa' debatable, dan għax aħna ma nafx kemm għandna drittijiet quddiem Alla. Imma għandek id-dritt quddiem Alla tal-għażla tiegħek tal-libertà tiegħek. Imma għandek dritt ma taqbilx, għandek dritt ma temminx, għandek dritt. U dak laqqas Alla ma jaħdulek. Però għam il-konsegwenzi ta' kull dritt u għażla li tagħmel. So imma jiena nobot il-gideb. Seta tajdu il-kuġina jew ir-reġina. Ma tagħmilx differenza. Nista' nħobba r-reġina u anke l-kuġina, imma l-verità tibqa' l-istess għall-kuġina u r-reġina. Tifhmu? Halleluja. Il-verità hija il-verità. Amen? Ovvjament jiena peress li jiena naħsebha hekk, and I don't mind, xi kultant ma tantx irċevejt voti. Dejt ninżel fil-popolarità. Sewa, għalix, ovvjament, jina ma tantx inħobb nara xil-widnejn, iktar pjuttost intarraxhom xi kultant. Imma ukoll itgħallim fil-ħajja tiegħi, apparti li Ġesu jgħid li hija l-verità li taħilsek, para minn uħobbok il-verità jgħidlek. U minn għandu l-biża' Alla,
doppju jgħidlek il-verità. Jiġifieri jekk jiena bħala pastor, il-wieħed minn il-lodi spirituali jgħidulhom isma' hawnhekk qed tiżbalja int, right? Imma jekk tagħmel hekk għamel int, għamel int. Għamel x'għażek, ma worries. Ma hawnhekk qed tiżbalja. Sewwa? Nista' ngħidulkom minn esperjenza ta' 20 sena pastoring. Ma tantx marru tajjeb dawk li jiena minnu qabel wessejthom li qed tiżbalja, ma tantx marru tajjeb l-affarijiet għalihom. Number one, Alla jqis l-awtorità spiritwali li hu jpoġġi u ma tantx jaqbel lilek li inti tmur kontra dik. Sewwa, jekk inti ma tifhimx u ma taqbilx, jeżewwa mhux inti tmur fuq il-pastor jew fuq l-awtorità tiegħek, fuq il-boss tax-xogħol tiegħek. Sewwa, jiena ma naqbilx. Inti mhux jekk jgħidlu tista' jekk jogħġbok tispjegali, pereżempju għax mhix qed nifhem ejni ħalli nara aktar u nifhem iktar. Tifhem għax inti tista' tkun qed tidher pastas u arroganti. U actually m'għandek l-ebda dritt tista' tbiddel l-awtorità. Tista' tiddiskuti imma titkun kordjali. Tifhem? Jekk jien għandi employer u dan bis-saħħa tiegħu qed itini ġob u tini paga, jien ma sax ngħid li ma rridx ma qbilx miegħek. Tgħidli mal-pastor ma jtini l-ebda paga. Għod attent. Il-pastor qabel ma jtik l-ebda paga, imma Alla juża lill-pastor biex jittassja lilek. U tħabbix rasek, anka n-naċ Alla juża biex jittassja lill-pastor, ġifieri, it works both ways. Tifhem imma dik hija r-realtà. Però ħaġa waħda nista' ngħidlek. Għadni ma rajtx pass wieħed fil-Bibja fejn xi darba Alla ġġojna ma' xi ħaġa biex imur kontra r-raj. Żomm, dinja dan huwa prinċipju fondamentali. Mhux fair, allura jekk il-pastor jiżbalja. Dak jara Alla. Inti għandek dritt tista' tgħid jiena ma tantx qed piċir, ma tantx qed naqbel, ma tantx qed narajt fejn. U toqgħodx tgħidha l-Knisja ġimbagħad qed tiġi brebbel u qed tiġi gossip u għandek dnub serju quddiem Alla. Għax qed tfarrak in-nies ta' madwarek. Imma apparti minn hekk, inti tista' tpoġġi. Hemm bosta pastors tajbin fil-ħajja fid-dinja. Sewwa, jekk inti qed titkellem għal dan il-pastor, inti tgħid li pastor importanti nitkellem naqam jekk nixtieq naqsam xi ħaġa. Ħalli tifhem għaliex il-pastor jaħseb hekk, għaliex il-pastor jaġixxi hekk. Għaliex pereżempju mhux għalli jgħidha l-pastor nitkellem għal dawn in-nies kollha wkoll intom qed taraw fuq it-television bħalissa. Mal-leader tiegħek, forsi tgħid li dija spiritual leader jew il-mexxej tal-fellowship. Tkellem miegħu jew magħhom. Tifhem? Għaliex dawn huma kollha testijiet għalik, qed tiġi ttestjat int qalbi tiegħi. Tifhem, jiena leaders fuq għandi. Naqbel u ma naqbilx, dawk huma l-leaders tiegħi. U minnhom ħanitgħallem u minnhom ħaniġi ttestjat. Jew Alla ħajuża lilhom biex jiena niġi ttestjat f'qalbi, f'ħajti. Amen. Anka bil-iżbalji tagħhom Alla jkun qed jittestja lili. Ħanejdilkom ħaġa ħwa. Għal dawk li intom għandkom ġenituri, għandkom tfal. Faċli tfal jgħiduli nħobbok daddy. Però mbagħad nara kemm inħobbuni vera ma tanqabbadhom xi ħaġa. Qed tifhem? Hemmhekk imbagħad tidher tara huma x'hemm fihom. Għax kulħadd faċli tgħid I love my daddy, nħobbu l-papa tiegħu u l-mama tiegħi, imma meta biex inti lill-mama tiegħek u d-daddy tiegħek tagħtihom int issa. Tifhem? Meta t-tfal tiegħi jgħiduli nħobbhom u ningrazzja Alla daw kuljum jgħiduli ma nafx il-kammel mid-darba I love you, thank you Jesus, hallelujah. Sewwa u jiena ngħidilhom l-istess. Imma mbagħad make me a cup of tea, son. Qabbat il-Mikajas, jew qabbat il-Ġeżaja. Ningrazzja Alla, onestament ngħidilkom, they never did that. Never, not even once. Issa li kieku għamlu, mux ħanoħadu konta dak. Ma I'm honestly, ma qatt m'għamluha. Tifhem? Ibni ġib li dik il-ħaġa minn hekk. Ħalli nara der-respons. Alla l-istess jagħmel magħna ta'. Infatti hemm parabba li ġesu jitkellem fuqha di. Kien hemm missier kellu żewġ ilied. Wieħed qallu all right imma m'għamel xejn. Uħor qallu ma xorta minnha. Lin wieħed qabda lill-missier. Mux dak li għallu, ejwa, all right, I love you, daddy. Unbat nsiħu mammilu ġej. Ġifiri, Alla, dawn la fajt jittestjaw l qalbek li, le?
Alla, qed ngħidilkom x'għandu x'jaqsam mal-messaġġ profetiku. Għax dawn l-affarijiet lilek huma li Alla ħajjuża kontinwament biex lilek jitrasformak. Qed tifhmuha ħwa. Hallelujah. Thank you Jesus. Mela. Fl-ewwel Korintin rajnija li Alla għandu doni għal kulħadd, għandu sejħiet għal kulħadd. Halleluja. Ftakar f'di jeżis aħwa. Meta Alla għandu idea fuq ħajtek u dan jirreferi għal Kristjani kollha issa ovvjament inti talbu lej. Alla tieħdem da kollu fik biex number one biex jirraffinak. In-nar tal-Alla tieħdem fik, Alla tieħdem bin-nar tiegħu biex lilek jirraffinak. Biex għadsek. Xi tfisser għadsek? Mux jgħamillek xi raġġera fuq rasek li inti qed issir iktar maqtuħ għalih. Iktar tiegħu. Iktar tiegħu, taħsibha bħalu, titkellem bħalu, taġixxa bħalu, iktar issir bħalu. U biex inti tiġi kontinwament qatt ma toħodha for granted li jiena wasalt. Ħadd minnha ma wasal. Amen. Ftakar ħeża saħwa. Li fejn inti Alla poġġik fil-ġism ta' Kristu b'mod speċjali, ħataddi minn żewġ affarijiet. Number one, ħataddi minn ħafna qarbil. Kemm ilkom tiġu River of Love, kemm ilkom parti minn River of Love. Kont marbul inti għodni dek. U min jarblek? Apparti il-kelma talla, qabli jarblek ħuk jew aħtak stess. Min taħseb li Alla ħajuża? Il-tal-grocer? Il-dak li huwa waħdek, ħuk waħdak ħajuża biex jarblek. Alla lili bħala raġel u intom ukoll irġiel u nkollu minn nisa miżewġin, ħajuża lil marti biex jarbilni. U mhux dejjem kontent bija li Alla tjarbilni bija. U jiena Alla juża lili biex narbil lili. U Alla juża lilkom biex tarblu lili. Sewwa, Alla ħajuża lil ħuk. Alla ħajuża l-oħtok biex jarblek. Imma simgħuni aħwa. Alla moħkom hawn, this is amazing. Għalija, this is amazing. Alla juża lil da biex jarbilni. Però mbagħad Alla juża lili biex il-din fejjaqa. ħafna mid-drabi, dak li Alla jsejjaħlek għalih, number one jarblek bih, u mbagħad tfejjaq il-ħaddieħor bih. In-nota li ħafna mill-affarijiet li inti qed tiġi attakkat f'ħajtek, was probably jekk mhux dejjem, imma ħafna drabi Alla immarkadik. U x-xitan qed jipprova joħodilek u jisraqilek qabel ma tkun produttiva jew produttiv għas-saltna tal-Alla. Per eżempju, niftakar nafa sewwa. Alla meta li sejjaħli biex inkun taħt Kenneth Hagin. Sewwa, hemmhekk kbirt fi Kristu kont għadni baby fil-mulej. U għaddet dak il-ministeru u minix bad naħsibha bl-ebda mod qed nitlaq minn hemm minn dak taħt il-ministeru, number one jiena ġew ordnat u ġejt mibgħut minn hemm, mhux just left, mhux just went I was sent. Sewwa wara li ġejt ippreparat u ġejt marbul u ġejt u tkellimt mal-pastors tiegħi u stennejt l-istaġun biex niġi mibgħut. Ma kellix ħaġla, sewwa, praise the Lord, glorja l-Malej. Imma niftakar Kenneth Hagin ta' madwar kellu bej 14 u 16 sena, kienet imut f'sodda tal-mewt. Problema fid-dem, problema ta' mart f'qalbu. Sa 16 sena tobba qalulu inti titmut. Ta' fuq l-istorja tiegħu inta? Ta' 16 sena dak kellu jmut. Il-familja ta' madwaru, għax ma kunux jafu l-affarijiet li jiena u intom tafu ħafna llum grazzi għall-mulej mal min sew blajna talla. Kolħadd beda jgħidlu anka ministri tal-Vanġelu ma cessationist. Il-pastor ta' ummu stess beda jgħidlu qalbi issa prepara ruħek għad tmur il-ġenna. Na ma rġenna, għalmenu mhux se tiġi. U ma kellu s-saħħa xejn. Ix-xitan attakkalu ħajtu bil-mart u bil-faqar
kien għamel żmien joħroġ anke b'żarbuna waħda, jew ħafi. X'għamel Alla minn dak li attakkah? Kesa d-dinja kif il-bniedem għandu jimxi bil-fidi u jibbaża dak li jemmen vera fuq l-hemm miktub. U m'hemm l-ebda knisja u moviment fid-dinja li dan il-Ministeru ta' Kenneth Hagin ma mess ximkien. Kollha messa. Il-Kattoliċiżmu, il-Protestanti, l-Ortodossi, l-Evangeliċi kollha messa mill-Ministeru. Kollha. Mhux kollha ħajaraw l-istess ħaġa, ma kollha b'xi mod it-talim tiegħu infiltra fil-ġisem ta' Kristu kollha madwar id-dinja. Imma x'attakkalu l-demonja? Attakkalu l-missieru. Missieru ma kien telaqhom abbandonaw. Attakkalu l-saħħtu u l-finanzi. Morru jisimgħu t-teachings ta' Kenneth Hagin. Jitkellem fuq il-qalb tal-Missija, fuq il-mħabba tal-Missija. Jitkellem fuq Alla jridek infejjaq. Dak l-istess wieħed li kien ħajmut sa 16 sena. U jitkellem li Alla jridek li inti tkollok tipprospera. Mhux biex inti tikber fil-grid tiegħek xejdu bl-Ingliż. Ir-rejba, ma biex inti tkun mbirek u tkun ta' barka. Allura din tallimni ħaġa li dak li l-għadu qed jattakkalek hemm ċans serju hija proprja dak li Alla ħajuża biex inti tkisser l-armi tal-għadu mi fuq tiegħu. Għaliex għandek ħafna nies li pereżempju jkunu ħarġu minn ħajja ta' droga. Alla jaħlishom u Alla jibda joħilsu lill-oħrajn li jħorġu biex mid-droga. Nies li jkunu twildu mingħajr jew trabbew mingħajr missier mingħajrhom. Meta jersqu lejn mulej Alla jipprovdilhom missier, jipprovdilhom hom. Mbagħad jibdew jitkellmu jgħalmu lil ħadd ieħor fuq il-qalb tal-Missija. Jiena nħobb nagħlem ħafna fuq il-qalb tal-Missija. Ma ningrazzja Alla x'kelli missier ukoll tajjeb. Grazzi Ġesu. Xi wħud ukoll dan huwa kollu preparazzjoni għalikom eża saħba. Xi wħud ukoll bosta minnkom ħajkolkom tgħaddu jekk mhux diġà għaddejtu fej id-don tiegħek is-sejħa tiegħek ħad tiġi misinterpretata. Batta din misinterpretata? Din għalija hija misteru imma ma nistax taħrab minnha. Il-Ġesu x'qalulu? Mxajtan, min taħseb li jint? Però l-istorja li ktar li tal-qodni fuq din hija propja l-istorja ta' David. David fiha storja tal-ġen. Fil-ktib ta' l-ewwel Samuel 17 naraw l-istorja ta' Golija. Mela David jisma' lil poplu tiegħu u l-familja tiegħu qed jaffaċċew il-Golija. Sewwa? U David kien qed jirannaċ ta' missieru u jisma' u jmur u jinżel ħdej ħutu, kulħadd jgħid ħutu. Kif nisal ħdej ħutu, issa l-Bibja tgħidlek li David kellu qalb li toġob il-Alla. Ara vera l-bniedem jara kollox bil-kontra. Għalhekk vera kemm importanti li jkollok id-discerniment. Għaliex ħutu, speċjalment ħuħ il-kbir, aħna l-ħuħ il-kbir ġeneralment għax suppostak li għaf l-iktar, saw aktar matu. Għallu, int naf x'inhi li għandek int gburi. Int x'ġejt tagħmel hawnhekk? X'ġejt tiddeffesaw? Ma nafx jiena qalbek li inti gburi bimli bigin nifsek? Sa nafsi, David ġi biex jisalva. Jabbes għal-poplu. David ġi għaliex ġi mibawt minn mulej biex jeqret lill-għadu u biex jidaħħal il-poplu tal-Alla fir-rebħa. Imma dawk li suppost l-iktar li jafuh, x'qalula, x'interpretaw id-don tiegħu? Gburija. David, inti mhux biex teħlet inta xtrid tidher. Issa, vera ministeri jidru iktar minn oħrajn bil-fors. Naturali, bħal ġisem ta' Kristu. Sewwa,
L-mnieħer bil-fors ħajraħ kulħadd. Jekk ma tilbesx burka. Sewwa jew. Imma ħadd minnkom ħataraw jien naf. Ħsaqajja. Għax mottija. Sewwa. Allura hemm partijiet mill-ġisem jidhru oħrajn, vera. Issa jekk bniedem hekk jagħmilha biex qed jidher jew le, Alla biex jaf. Alla biex jaf. Ovvjament jekk inti xi ħadd qed tisma' dan il-messaġġ u taħseb u f'qalbek l-Ispirtu Santu indak li qed tagħmlu biex tidher. Hemmhekk ma naċċekkja lilek innifsek. Inti fhem? Imma le, mhux kull min jagħmel ministeru jew jipprika fuq pulpitu qed jagħmlu biex jidher. Far from it. Mhux bil-fors. Sewwa, imma il-bniedem x'inhu? U ħafna li suppost xi wħud li anke suppost ħutek fi Kristu jgħidulek u inti biex tidher. Le, mhux bil-fors għax biex tidher. Anzi, le għax inserta li dak li Alla seħli biex nagħmlu bil-fors irid tidher. Mhux bil-fors irid tidher. Allura inti titgħallem għam dawn l-affarijiet għax ħafna ħajinterpretaw ħażin dak li inti qed tagħmel b'intenzjoni tajba. Żammaħ moħħok dej. Sewwa, meta Giuseppi kienet jaqdel il-sidu sewwa ta' wara il-farawn Potifar, x'ġie interpretat? Da suppost qed jaqdel il-sidu. Ġie interpretat li qed jipprova jħoddu l-mara. Imma aħna li nafu l-istorja nafu, imma sakemm ħarġet il-verità. Potifar emmen x'qaltlu jew x'qalulu li David meta dak kellu l-biża' Alla u kien jonara li żidu. Joseph. Sewwa mhux David, sorry, Giuseppi. Giuseppi li aħna ngħidulu mibjuh minn ħutu. Għalhekk qed ngħidilkom ħafna drabi eżis aħwa, meta inti tagħmel xi ħaġa tajba u qed tagħmilha b'qalbek pura qudiem il-mole li inti ovvjament tkun attent fuqha di, ħajkollok min jinterpretak ħażin. Issa jekk hemm xi ħaġa li xi ħadd jiġbidlek l-attenzjoni fuqha jgħidlek isma' attent. Dik tgħidix hekk jew dik jgħidha hekk jew ħu dak il-parir u applikah. Sewwa inti ħadd ma jidħol fil-ministeru u jiġi miegħu tal-ministeru perfett. Inti għadek qed tikber kontinwament, tikber kontinwament. Amen? Għaliex dawn l-affarijiet ħajjejnuk biex inti twettaq dak id-destin profetiku li Alla għandu fuq ħajtek, halleluja. Amen? Allora toħodix kbira meta anke dak viċin tiegħek ħajinterpretawk ħażin. Amen? Xi ħaġa importanti li jiena u inti għandna nżommu f'moħħna meta jiena u inti qed nippruvaw verament nimxu mal-mulej hija li f'kollox Alla u dinja hawnhekk fejn ħafna Kristjani jimmissjawha. Li inti Alla għandu staġuni tiegħu. Ma jfissirx li għax inti msejjaħ u midluk u mażul issa. Ħantikom ċavetta. U di forsi xi wħud naf tiċċallenġjakom, naf. Iktar ma tħossok maġġel, u probabbli iktar mhux Alla. Kien hemm Aziz oħt darba u għamlu froġġa u nirringrazzja Alla l-jom li ġew f'sensihom u nidmu u reġgħu rrestawrati. Darba del Aziz oħt darba qalt li Pastor, Ġesu dal-waqt jiġi, kolli mmur issa rrid immur għax Ġesu dal-waqt jiġi. Għadda żmien, għadda 10 snin, Ġesu għadu ma ġiex. Il-froġa mluwa, ringrazzja Alla għandhom il-grazzja joħorġu minn dik il-froġa, kieluwa u raġgħu restawrati. Sewwa, imma meta aħna nibda nħossok maġġel, qod attent. Qod attent meta tiġi maġġel. Alla mhux maġġel believe it or not. Aħna naħsbu li Alla maġġel li kieku maġġel missu ilu li ġi. Sewwa, kieku vera maġġel missu ilu li ġi. Hemmhekk hu inti ħparir differenti l-mulej. Imma ngħidilkom il-verità, jien m'iniex maġġel. Inti maġġel li qed jiġi Ġesu. Ħanilkom jekk jiġi Ġesu bħalissa ma nafx, forsi jinsbaljat u Alla jinsbaljat. Ma nafx kemm ħajjittieħdu. Mhux mid-dinja biss, mill-Knisja.
Inti taħseb il-Knisja b'mod globali qiegħda tajjeb. Ġesu ġej ħajitkellem ħajżewweġ arusa jew prostituta. Kemm ma trid xogħol? Forsi nżbaljat. U Alla għandu kull dritt jgħid żbaljat ibni. Praise God. May God be proven true and God be true and a man a liar. Ek tajt iskrittura tgħidlek, Romani kapitlu tgħid, let God be true and every man a liar. I have no problem. What's the worst thing that can happen? Go to heaven. Amen. Hallelujah. Doesn't sound that bad. Amen. Hallelujah. Praise Jesus. Għalek għodu attenti l-istaġun li jinti fih. Jekk għandu termin dak l-istaġun, make sure li tispiċaħ sew dak l-istaġun. Tfarrakx warajk, jew qablek, jew għal dawk ta' warajk. Hallelujah. Importanti dan il-punt. Meta Alla sejjaħ il-Mosè, vera kien imsejjaħ. Kien imsejjaħ minn ġu fommu. Kien mażul minn ġu fommu biex tkun profeta u deliverer, ħellis. Imma x'għamel? Għax aġixxa qabel l-istaġun tiegħu. X'għamel? Spiċċa qatel bniedem, għaddej jew soldat. Forsi inti tgħid li ħaqqu. Imma ma kienx il-pjan Alla li jaqtal li ġeħad. Fis-servizz tiegħu. Alla ma qabdux biex inti tmur taqbeż u tiżżattat fejn ma jasakx. U għax għamel hekk, spiċċa snin twal ma naf kemm sena għamel. 40 sena fid-deżert. That's a very hard, long lesson to learn. U ħafna Kristjani, di darba Alla qala lil-Benny Hinn, smajta, u qala anka lil Kenneth Hagin. Il-mulej darba qal lil-Kenneth Hagin, għallu ħafna mill-qaddeja tiegħi qatt ma jidħlu qatt fil-pjan perfett li jien għandi għalihom. Salvati, għax għandhom il-ġraġ ġesu salvati. Imma għallu l-mulej għallu ħafna mill- u ara, meta Kenneth Hagin kienu li diġà 14 sena pastor. Il-mulej għallu, issa deħel fil-pjan tiegħi, għallu issa. Għallu jena xkontet dan minn dwar 14 sena. Għallu kien kontet nippreparak għadni. U għal xi ħaġa simili l-bosta nistalla ma jien smajtu kol Benny Hinn jitkellem fuq għadi. Għad attent, taġġilx. Għax jekk taġġel tista' tispiċċa tabbortja il-pjan profetiku li Alla għandu għal ħajtek. Inti tgħid li allura ma taħawat dal-pjan, inti menta bħalsa taħseb ma tagħmel xejn. Inti taħseb ma tagħmel xejn għax minn għalik għajna sar apostlu ma tagħmel xejn. Nasgur mela, wara ra fil-Knisja tal-apostli, ma taħseb l-apostlu m'għamlu xejn. Qabel ma xhud minnhom kienu ġew appuntati apostli, ħafna minnhom kienet jaħslu l-imwejjed u jirranġaw l-imwejjed. Jitimaw il-foqra, jieħdu ħsieb il-romo. Kemm ħafna xogħol fil-Knisja żaħħu dan. Sewwa, Joel Osteen, issa jogħġbok u ma jogħġbok jiena ġobni, jekk għandek problema das your problem, żomm għalik. Halleluja. Joel Osteen. Joel Osteen x'kienet jagħmel? Kien raġel tal-medja. Lil missieru għamel snin twal omru jaqdi lil missieru x'kien jismu l-missieru? X'kien jismu John Osteen. John Osteen was a powerful teacher. Actually jiena nemmen li aħjar minn ibnu. Ibnu is an encourager. Jiena mhux ħanħan fit-tex it-teoloġija li ma Joel Osteen, imma l-kelma encouragement nħobb nismagħha. Sewwa, imma għal-kelma tal-fidi u kelma soda mur isma' lill-missieru John Osteen. Amen? Imma da ma kienx pereżempju bħal xi wħud minnkom li tippritkaw diġà fuq il-pulptu, m'għandix problema jara tippritkaw kollha. Alla praise the Lord. Imma il-kwestjoni hija, dan kien persuna tal-medja, forsi tgħid inti xi qiegħed fuq il-medja wara u tgħid fil-medja jiena ħanipritka dejjem fuq il-medja. Tħabbix rasek qalbi tiegħi. Kif jagħmel il-promozzjoni Alla, you'll be surprised. Just be what God has called you to be u għamel dak li Alla u taqbis istaġuni tiegħek. Taqbis istaġuni. Alleluja, tabbortjax il-futur li Alla għandu għal ħajtek. Tagħmel xi ħaġa qabel il-ħin tagħha. Amen. Glorja għal-mulej. Għaliex iż-żelu tiegħek ma jfissirx li inti nbirek minn Alla. Għaw ħafna għandhom żelu ma jfissirx li hija ġejja minn Alla.
tħallax anointing ma' zelu. Tħallax dilka li Alla poġġa fuq ħajtek ma' zelu. Tajjeb iż-żelu, imma z-żelu waħdu mhux biżejjed. Iż-żelu waħdek tispiċċa tagħmel ruxmata frejjeġ, tweġġa ruxmata fil-proċess u tabborti għal-pjan li Alla għandu verament profetiku għal ħajtek. Alleluja, grazzi mulej. Mela, ħanidikom din il-frażi. Qabel ma Alla jigglorifikak, l-ewwel isalbek. Issa, aħna kollha nieħdu pjaċir bil-glorja. U ninnota meta ikun hemm xi ħaġa sabiħa, aħna nħobbu pjaċir, nieħdu pjaċir immorru niġġojnjaw nkunu parti minnha. Però kont hemmhekk meta kienet għadha timbena? Meta kienet għadha tiġi preparata? Bl-Ingliż tgħidlek, God crucifies you before he glorifies you. Amen. Fil-ktib tas-Salmi 23, Alla jgħid lil David fejn jgħid li Alla jidlik li rasi biż-żejt u l-kalċi tiegħi jifawwarli fl-istess ħin li jpoġġi mejda quddiem l-edewwa tiegħi. L-edewwa tiegħek ħajkunu hemm dejjem. Dawk huma l-udjenza li m'għandekx għalfejn tibatalihom. Inti xtaqt l-udjenza u ġew. L-udjenza ħajkunu hemmhekk qed jisegwuk. Mhux ħajamlulek like, imma jisimgħu kull kelma li tgħid. Mhux ħajamlu share. Mhux ħajbatulek kelma ta' inkoraġġiment. Imma ma jemmissjawx messaġġ minn tiegħek. Keep watching. Qed tifhmu? U laqqas jafu li qed iwettqu l-Iskrittura. Laqqas jafu li qed iwettqu s-Salm 23. Alla jpoġġik fuq mejda quddiem l-dewwa tiegħek. Laqqas tinduna int li nħal-oħra tal-mejda tiegħek huwa dak li ma jistgħux għalik. Imma tisegwuk u qed jarawk tiekol. Inti titpaxxa waqt li Alla jkompli jidilkek biż-żejt qaddis tiegħu. Alleluja. Grazzi Ġesu. L-aħħar punt li nixtieq nsammakom. Ħafna drabi li l-uġieħ tiegħek li tgħaddi minnu il-challenges, l-uġieħ, il-feriti, ikunu żmien ta' training għalik. U Alla jżomm biex inti tfejjaq il-ħadd ieħor. Biex inti tasal ukoll għal destin profetiku li Alla għandu fuq ħajtek. U l-aħħar puntu dan. F'da kollu, f'dan il-proċess kollu, Alla jkun qed jibatlek nies biex jgħinuk. Jekk inti tibqa' fidil, Alla jibatlek in-nies li jgħinuk. F'Mark 2 minn vers 5 kien hemm wieħed li kien fuq stretcher, paralizzat. Forsi inti tkun għaddej minn żmien fejn tħossok paralizzat. Tħossok li inti titlob u għal xejn mhux qed jasal. Jew inti qed tagħmel l-almu tiegħek u ma tistax tara l-frott ta' dak li qed tara. U Alla forsi jibatlek dawk l-erba' teħbib, jew wieħed, jew tnejn, jew tlieta biex jgħinuk. Mhux huma għandhom ir-risposta, imma jkunu huma li jgħinuk biex tasal għar-risposta. Ħanilkom xi ħaġa ħwa. Il-mara tiegħi di tafa din l-istorja u Ġilietta. Kien hemm żmien fil-ħajja tiegħi meta ovvjament bħal kull wieħed minnkom kont single. Kont single. U ġieli ntqajt ma' nisa bħal ma waw, imma meta kont single kien daqqa differenti. Nisa talla. U darba
Kien hemm mara talla ma konniex boyfriend and girlfriend, ma konna close. U għart li l-mulej li batni biex niparabara kal-mara tiegħek. She was courageous, I tell you. Biex għart li hekk. Ma konniex boyfriend and girlfriend. Imma konna ħbib. Kienet tgħid li Alla li batni biex niparabara kal-mara tiegħek. Jista' jkun ukoll Alla tibatlek nies fil-ħajja tiegħek biex jipparapara kal-mara jew għar-raġel tiegħek. Issa hawnhekk oqgħodu attenti di bejnek u bejn mulej. Mhux kull ħabib huwa l-boyfriend tiegħek jew ir-raġel tal-futur tiegħek. U mhux kull friend girl huwa l-futura mara tiegħek. Ovvja, x'inti waħda biss jew wieħed biss jista' jkollu. Imma Alla jibatlek nies Alla fil-proċess. U Alla forsi anke dawk li intom singles tixtieq għandek ċertu mhux shape tal-ġisem biss, ċertu ideal ta' x'tixtieq fil-mara ideali tiegħek jew ir-raġel ideali tiegħek. U inti tara dar-raġel, tara dar-raġel mhux il-raġel tiegħi, imma il-raġel tiegħi ħajkollu daw ċertu kwalitajiet bħal dar-raġel. Jew di mhux il-mara tiegħi, imma il-mara tiegħi ħajkollha ċertu kwalitajiet bħal din il-mara. U Alla jużhom biex jipparapara lilek. Biex jipparaparak. Alla jużalek, Alla fil-proċess li Alla tiegħek jaħdem fil-messaġġ divin u profetiku għal ħajtek, Alla ħajbatlek nies li mhux huma ħajkunu ir-risposta ma ħajwaslu kan risposta. Mhux huma għandhom il-fejqan ma ħajwaslu kan dak li fejqek. Mhux huma ħajkollhom il-job li inti qed tfittex, imma jafu l xi ħadd li għandu l-job li qed inti tfittex. U Alla jbatlek dawk il-connections divini. Għalhekk id-discerniment huwa importanti ħafna dal-istaġun. Mula jiena tlabtek biex ittini ġob, mhux batli dat jaħli li ħini. Għat attent, id-discerni, qabli dak li ħajjejlek fuq xi ħadd li għandu l-ġob għalik. Hemm ħafna stejjer nista' ngħidlek l-istess bħal l-istorja ta' Naaman. Tiftakru l-istorja ta' Naaman? Fil-istorja ta' Naaman kien hemm kmandant armata kellu l-lebra. U ma sab imkien fis-saltna tiegħu biex ifejjaqlu. Biex ifejjaqlu dan il-marda. U kellu skjava minn Iżrael ludija li qabduha skjava povra li laqqas biss tawa isem. Qas tawa isem. U din l-iskjava qaltlu isma' ejt il-kmandant tiegħi li hemm profeta f'Iżrael ħajmur għandu jfejqu. Jista' jkun Alla jibatlek xi ħadd għax l-isimgħuni għalija u għalik iskjaf ta' minnu. Jista' jkun raġel maħmuġ. Jista' jkun raġel ignorant. Mara li titkellem bla doċ. Jista' jkun li raġel jew mara jew bniedem ovvjament. Sewwa. Jew sitwazzjoni li inti men xriħa, x'attitudni, kemm irritanti. Sanna qgħod attent. Jista' jkun dak huwa dak l-iskjaf li ħajwaslek għal fejqan tiegħek. Alla juża nies bħal daw biex fil-proċess inti tasal għall-lan profetiku li Alla għandu għal ħajtek waqt li lilek qed jarblek u xi ħaġa importanti tiftakru tinsewix di aħwa. Ħafna minna li aħna nfittxu l-fejqan, in-nies aħwa li jfittxu l-fejqan, jekk inti tinnota, Alla jibda jistaqsik mistoqsijiet biex jippożizzjonak ħadd irċievi l-fejqan. Jista' jkun ukoll fejqan within verdict komas għal-finanzi. Għandek bżonn breakthrough finanzjarju. U inti qed tfittixa f'dan il-post. Xi ħadd iċempillek u m'għandix aptitu, da jgħidlek xi ħaġa jtik idea bing! Illallu xi idea tani. U r-risposta tiġi minn x'imkien m'intix qed tistennija żgur. Għalhekk f'dan l-istaġun il-kelma discerniment ħaj tkun hija highlighted. Bħalma ġiliet ma inni ma ngħidha ħanejda. Ħajkolkom bżonn id-discerniment għaliex bħalma Alla jinqeda bin-nies biex ibirkek, l-għadu jinqeda bin-nies biex ikisrek. Hija sfortuna ma hija r-realtà tal-ħajja.
Almenu jina u inti li għanna l-Kristu għet nitalmu nsiru ktar għaqlin kif tispotja l-xaħat li l-għadu għet jippoġilek f'qalbek biex jiprofa jkissrek, kun sot, kun b'saħtek fi Kristu, iġġelet il-battalja spirituali u l-ikbar battalja li tista' tiġġieċi kultant you just walk away. That's it, as simple as that. Mux iġġelet bil-klim jew tajjir fuq il-Facebook, just walk away. Mux nitkellem għal ħuk li kellek xi tgħid u ma qbiltux, hemmhekk trid tirranġa għax aħna għandna l-Ministeru ta' Rikonċiljazzjoni. Nitkellem li xi ħadd fuq ix-xogħol, xi ħadd jinnaf fir-raħal, xi ħadd fil-kumpanija li inti taħdem. Amen. Halleluja. Il-mulej għandu dawk in-nies għalik. U ħanejdlek, nixtieq nirringrazzja lil Alla pubblikament illum għaliex bħal David kellu armata kbira tal-mulej. U kien hemm ukoll mill-armata li wkoll tilef minnu. Però kellu grupp żgħir ta' 3 minn l-irġiel li jissejħu The Mighty Men of David. In-nies, ma nafx kif jgħidha bl-Ingliż, 3 irġiel qalbina talla. Ta' David imma. Jekk inti tara l-istorja, ħafna minnhom daw bdew minn zero. Imma il-mulej batomlu biex jissapportjawh fi żmien fejn kien dajjef. Fi żmien fejn kellu bżonn is-support. Nirringrazzja Alla għall-poplu tar-River of Love u għan-nies kollha li intom tagħmlu ħafna sagrifiċċji biex dan il-Ministeru jkompli jikber, dan il-Ministeru jkompli jilħaq il-Malta u għawdex il-pajjiżi bħal l-Italja u pajjiżi oħra fejn il-mulej fdalna. Nirringrazzja lill-mulej Alla bat ħafna nies hawnhekk li huma nies għaqlin, mighty men and women of God that are making this ministry a success. Għatu ċebxiba lill-mulej għalikom infuskom. Alleluja. Il-Ministeru ta' River of Love mux gordin jamlu ta' suċess kollha kemm inkom. Il-fatt li Alla batek hawn, ħawlek hawn, u dawk kollha li Alla bataw u l-għadu b'xi mod temporanjament għalahom, il-mulej tisejjaħlek lura biex inti tkun parti minn dik l-armata ta' Mighty Men of Valor, Mighty Women of God, armata tal-mulej midluka minn Alla, mażula minn Alla, appuntati b'mod profetiku għal dan iż-żmien profetiku li aħna tnejxu. Ħanejdkom aħwa, meta armata tirbaħ, kull persuna tirbaħ. Amen. Fejn dik l-armata, fejn l-armata fl-imkien takkwista, però fl-istessin takkwista wkoll b'mod individwali. Kollha jgawdu fl-imkien, bħalma l-koll jiġġieldu fl-imkien. L-ar ħaġa meta niġġieldu kontra xulxin. U hekk irid l-għadu. Imma f'isem Kristu ma npaxxuhx, amen? Alleluja. Grazzi Ġesu. Dal-messaġġ jenkom il-lejla. Amen. Biex aħna nedħlu f'dan il-messaġġ staġun profetiku li Alla teħejja għalik. Amen. Kulħadd itlob miegħi. Poġġi dek fuq qalbek u għed talba minn qalbek warajja. L-mulej għadis nitolbok minn qalbi. Grazzi ta' din is-sena li għadha kif għaddiet u waslet fit-tmiem tagħha. U żammejtni ħaj. Żammejtni sħiħ fil-fidi u fil-mixja u fejn inti ħawiltni mulej. U ma ħallejtx il-għadu jaqlani u jġarrafni għal-kemm miprova. Ma bil-grazzja tiegħek inti żammejtni sħiħ. Ġesu, f'dan l-istaġun ġdid li aħna diħlin, nitolbok minn qalbi. Ejni, napplika dak li lejla smajt bil-kelma tiegħek, bil-ispirtu tiegħek. U ejni mulej biex ngħix ħajja, speċjalment f'dan l-istaġun ġdid, ta' discerniment li nkun mulej iktar attent, kautel, aqli biex nkun iktar produttiv għal dak li inti
għandek għal ħajti b'mod individwali u għal ħajitna bħala familja u moviment tal-Ispirtu Qaddis tiegħek. Irċievi Ġesu glorja u tifħim. Mulej jekk hemm xi ħaġa li jiena qed nagħmel f'ħajti bħalissa li qed nittollera u qed inħallija tfixkilni, nitolbok aqlaħħa minn ġo fija, kissira minn fuq ħajti f'isem Ġesu Kristu. Jekk hemm nuqqas ta' maħfra, jekk jiena weġġajt il-xi ħadd u għadni ma rranġajtx l-affarijiet mulej, ejni biex nagħmel l-affarijiet sew nirranġa l-affarijiet. Ġesu, f'dan l-istaġun ġdid li ndieħel, marrit xejn li jfixkilni u li jkompli jiddregjani lura. Spiritu Santu, anfoħ fuqi, spiritu frisk, riħ frisk. Wassalni mulej għall-lan perfett tal-pjan divin profetiku li intandek għal-ħajti. Jekk hemm nuqqas ta' maħfra, jekk hemm offens, jekk hemm qas, jekk hemm komplikazzjonijiet oħra mulej li qed ibeduni minnek, orjom li, iftaħ li għajnejja, fissem Ġesu Kristu. Fissem Ġesu Kristu. Mulej irrit mulej. Number one, l-ewwel ħaġa fuq kollox li noġob lejjem lilek. Mhux għax biss nibża minnek u għand il-biża Alla, imma x'hekk jixraqlek. Jixraqlek l-aħjar mulej minn ħajti għax inti tajtni l-aħjar ħajtek. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Ġesu. F'dan l-istaġun ġdid ħad itwettaq il-kelma tiegħek fil-ħajja tiegħi. Għatini l-erf biex dak li għadu qed iwaħħalni u jfixkilni u jislowjani, mulej Ġesu jieqaf f'isem Ġesu Kristu. Jieqaf. Mulej inti s-sit tiegħi, inti s-salvatur tiegħi. U daw il-prinċipi li smajt il-lejla, fakkarhom l-Ispiritu Santu biex naplikom fil-ħajja tiegħi. U nagħmel dejjem u kollox bl-unur u bl-integrità li naf li meta nimxi bl-integrità u l-unur mulej xejn u ħadd ma jista' jwaqqafni. L-ebda skema tal-għadu ma tista' terknexxi kontra tiegħi. Għall-glorja tiegħek missir f'isem Ġesu Kristu. Amen. Amen, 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 amen. Hallelujah. Kulħadd ibum bil-wifqa, let's all stand. Ikkaw xi ħadd illejla jgħid li pastor nixtieq nagħtik ħajt il-Ġesu Kristu għall-ewwel darba f'ħajti. Hawn xi ħadd jixtieq jagħtik ħajtek il-mulej għall-ewwel darba li jdejk. Daw kollha li intom fuq YouTube u Facebook, televiżjoni qed taraw dal-messaġġ. Daw kollha tixtiequ tagħtu ħajtkom għall-mulej l-ewwel darba. Ejdi talba wara minn qalbek, għidlu mulej Ġesu. Nemmen fik b'qalbi kollha. Inti tassew li ben tal-ħaj. Li mittalija fuq is-salib. Li permezz tal-mewt u l-qawmin tiegħek int salvajtni. Ġesu, kun is-sit tiegħi, kun il-mulej tiegħi. Millum il-qoddim aħfir li d-nubieti u aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek u mlini bl-Ispiritu Santu. Użani għal-glorja tiegħek mulej f'isem Ġesu Kristu. Amen. Jekk inti għaddit talba l-ewwel darba f'ħajtek illum inti salvat, tik ta' Kristu, nubidek kollha maħfura. Ibda qra l-Bibja, ibda hija l-fellowship u tkellem għal-mulej fit-talb. Pija, eżis YouTube u udjenza tat-televiżjoni, il-paċi magħkom u nawguralkom ukoll il-miliet it-tajjeb, il-ġimgħa d-dieħla Christmas Eve ħajkonna Candlelight and Communion Service mis-seba il-qudiem ejjew u naqdu magħna ġewwa River of Love. Il-paċi magħkom. God bless you.